Għattini darba fanqas minn xahar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ stqarrija fejn jindika li l-Partit Nazzjonalista qed jikdeb fuq statistika uffiċjali. Dan dwar stqarrija mid-Deputati Nazzjonalisti Jerome Caruana Cilja, Ivan J. Bartolo u Ivan Castillo li sostnew li l-istatistika Ewropea kienet tindika li l-pagi f'pajjiżna huma fost l-aktar baxxi fl-Unjoni Ewropea u ilhom staġnati għal 8 snin sħaħ. L-NSO ikkjarifikat li dak li skont il-Partit Nazzjonalista kienet statistika fuq il-pagi fir-realtà kienet statistika dwar kemm jiswa lil min iħaddem biex jimpjega ħaddiema fil-pajjiżi diversi fl-Unjoni Ewropea. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sostna li meta wieħed iħawwad kejl tal-pagi ma' kejl tal-piż finanzjarju biex jimpjega lil xi ħadd huwa inkorrett. Ġie spjegat kif bidliet fit-taxxi u r-rati ta' bolla jimpattaw b'mod konsiderevoli fuq l-indikatur li skont il-Partit Nazzjonalista huwa kejl ta' pagi. Fil-fatt l-istatistika mill-Eurostat li ġiet użata b'mod ħażin mill-Partit Nazzjonalista tindika b'mod ċar li pajjiżna għandu l-inqas piż ta' taxxi u bolla fuq il-ħaddiema. Ta' min ifakkar li taħt Gvern Laburista dawn il-piżijiet qatt ma żdiedu. Dan juri biċ-ċar id-dadija populista tal-Partit ta' Bernard Grech li qabdu u dawru fatt pożittiv dik li l-piż fuq min iħaddem f'Malta huwa baxx u baqa' stabbli ma' żmien f'ħaġa ħażina u li skonthom iwirt ħażin tal-politika ekonomika tal-Partit Laburista dan waqt li sejħu għal bidla fil-mudell ekonomiku. Dwar dan ir-rappurtat il-Gazzetta Kulħadd li rappurtat kif frott id-dilettantiżmu u nuqqas ta' kompetenza ekonomika u statistika laqas biss indunaw li f'pajjiżna huwa impossibbli li l-pagi ma żdidux sena wara sena għax teżisti l-kola. Dan apparti li mill-bidu ta' din is-sena reġgħet żdiedet taħt Gvern Laburista il-paga minima nazzjonali.